L-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan, Kap 6. Wara dan, Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela lejn l-għoljiet u qgħad hemm bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib l-Għid, il-festa tal-Lud. Ġesu refa' għajnejh, lemaħ kotra ta' nies ġej għalih u qal lil Filippu: "Mnejn nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom x'jieklu?" Dan qalulu biex jippruvah, għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobż ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit? Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, Kuxmun Pietru, qallu: "Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xgħir u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies?" "Qiegħdu n-nies bil-qiegħda," qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies, xi 5,000 raġel, qagħdu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut, u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela." Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xgħir wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjali li għamel Ġesu qalu: "Dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja." Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jaħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, raġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. X'ħin sar fil-għaxija, id-dixxipli tiegħu niżlu ħdejn il-baħar, rikbu dgħajsa u ġibdu għax-xatt ieħor tal-baħar lejn Kafarnawm. Kien ġa dalam u Ġesu kien għadu ma ġiex jilħaqhom. Il-baħar kien qam sewwa għax kien qiegħed jonfoħ riħ qawwi. Mela wara li kienu qatfu xi 25 jew 30 stadju, raw lil Ġesu miexi fuq il-baħar riesaq lejn id-dgħajsa u beżgħu. Immu qalilhom: "Jiena hu, la tibżgħux." Għalhekk ridu jtellgħuh fuq id-dgħajsa, iżda minnu fih id-dgħajsa messet l-art fejn kienu sejrin. L-għada in-nies illi kienu għadhom in-naħa l-oħra tal-baħar raw li hemmhekk ma kienx hemm ħlief dgħajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru weħidhom. Mela waslu xi dgħajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobż wara li l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies, meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: "Rabbi, meta ġejt hawn?" Ġesu weġibhom: "Tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobż u xbajtu. Tħabtu mhux għalli kelli jgħaddi, iżda għalli kelli jibqa' l-ħajja ta' dejjem, dak li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġil tiegħu." Imbagħad staqsewh: "X'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla?" Weġibhom Ġesu: "L-opra ta' Alla hija din, li intom temmnu f'dak li huwa bagħat." Qalulu: "X'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemmnuk? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub: Tom jieklu ħobż mis-sema." Weġibhom Ġesu: Tassew ngħidilkom,
Mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Sinjur, qalulu huma, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesù: Jiena hu il-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Imma jiena ġa għattilkom li għalkemm rajtuni m'emmintux. Dawk kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni. Issa r-rieda ta' min batni hija din: li jien ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bilħaqq ir-rieda ta' missieri, li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-Lut bdew igergru fuqu għax kien qal jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu: dan mhuwiex Ġesù bin Ġuseppi, li l-missieru l-ommu ma nafuhomx? Mela kif qiegħed jgħid jiena nżilt mis-sema? Ġesù weġibhom: toqgħodux tgorru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li batni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti: u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatt ra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla. Hu dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu il-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-Lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesù mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem, u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan qalu huwa jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu: qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Ġesù ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tiela fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja. Il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien għattilkom huwa spirtu u ħajja.
iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: kien għalhekk li jien għattilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: tridux titilqu intom ukoll? Wieġbu Xmun Pietru: Mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna minna u għarafna li inti l-Qaddis ta' Alla. Għalilhom Ġesu: mhux jien kont li għażiltkom lilkom it-tnax? U madankollu wieħed minnkom huwa xitan. Kien qiegħed jgħid għal Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota għax kien hu li kellu jittradih, hu wieħed mit-tnax.